Inkontru l-Almanak Kulturali introduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-kunċert Triptych se jiġbor fih biċċiet minn 3 opri ta' Puccini, bis-sehem ta' wħud mill-aktar kantanti operistiċi promettenti Maltin ta' bħalissa. Il-kantanta Taljana Orietta Berti se tkun f'Malta għal kunċert li se jiċċelebra l-karriera twila tagħha ġewwa dar il-Mediterran għal konferenzi. It-tieni edizzjoni tal-Festival Nazzjonali tad-Drammi Osra Sketch se tippreżenta drammi oriġinali li esploraw temi kontemporani u d-diversità kulturali. Esplora l-Belt Valletta e kif tiġtel beluf ta' xemat mifruxin madwar il-mużewijiet u s-siti l-aktar ikoniċi tagħha waqt Museums by Candlelight.